Il-Prim Ministru Joseph Muscat żamm kelmtu magħna. Kien dan il-messaġġ ta' Mario Marmara u Peter Vella, żewġ persuni li tkellmu ma' News dwar l-ewwel ċekkijiet li rċevew għall-inġustizzji li sofrew wara aktar minn 40 sena servizz. Peter u Mario stqarrew li wara snin ta' wediet minn bosta Prim Ministri qatt ma ġara xejn u dejjem baqgħu b'xi berem ieħor minkejja kemm ħadmu u taw servizz lil pajjiż. Marmara u Vella tnejn kienu jagħmlu parti minn Dirajn il-Maltin. Meta konna fid-Dirajn aħna kienna suppost is-somma, però kien inaħħijilna dik. Però kulħadd kien qed wedilna l-aħħar kelma li smajt li kien żeltijilna kien Dr. Carmenu Mifsud Bonnici. Però mbagħad kienu għamlu 25 sena il-Partit Nazzjonalista qatt ma qalilna fuqha. Issa bis-saħħa tal-Partit tal-Labor ta' Dr. Joseph Muscat għall-ewwel qala ħadd kulħadd naħseb beda jgħid li mhux vera jew paroli biss, però mill-paroli ġie l-fatti u tajjilna vera. Min-naħa tiegħu Vella qal li minkejja kienu fettħu kawża fil-qrati Maltin għal dan il-kumpens ħadd qatt ma ta' kasom. 40 sena ilu dħalt fid-Dirajn jiena għaddu jisu 4 snin u qlibt mal-gvern, qalibna dak iż-żmien il-gvern li kien hemm qalibna mal-gvern. Wara ndunajna li kellna nieħdu somma mhux ħanieħduha, konna ġbarna grupp minna, ġbarna xi flus u ftaħna kawża biex forsi daw il-flus neħduhom. Għadda żmien, inbidlu 4 gvernijiet u ħadd minnhom ma ta' każ. Konna qegħdin meeting. Min-naħa tagħhom dawn l-eks ħaddiema tal-korpi sostnew li għalihom dan huwa ta' sodisfazzjon kbir li Gvern Laburista qiegħed japprezza xogħolhom u wettaq wed oħra tal-manifest elettorali weda li se tkun mqasma fuq medda ta' snin. Kuntent ħafna, ħanejdek il-verità ma bsalx li sertina daqshekk, alright, u kuntent ħafna. U jien nixtieq ħaġa waħda. Is-surplus li ilu jgħid ieħor fejn qiegħed qed jissarraf fil-ħaddiema tal-korpi, pulizija u tax-xattu. Smajt il-Muscat jitkellem u jgħid li ħajjeħdu tal-inġustizzji. Jiena dana emmint għax issa ċivejt ċekk ta' 2400 tal-inġustizzji u nirringrazzja ħafna l-Prim Ministru u sħabu. Iċ-ċekkijiet li qed jitqasmu ma biss parti mill-allokazzjoni ta' 11 miljun euro li ma' 6,000 familja jew werrieta tagħhom din il-ġimgħa diġà bdew jibbenefikaw minn miżura li tħabbret fl-aħħar budget.